Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri żar ix-xogħlijiet li qed isiru fiċ-Ċentru tal-Innovazzjoni Diġitali li se jkun qed jiġi inawgurat sal-aħħar ta' din is-sena, akkumpanjat mill-Kap Eżekuttiv tal-MDIA Kenneth Brincat u Bernard Montebello, il-kap tal-istess ċentru li se jkun jismu DI Hub MT. L-għan ta' dan iċ-ċentru li se jkun ibbażat f'faċilità ta' 550 metru kwadru fil-binja tal-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali l-MDIA u li jinħoloq spazju għal startups u scale-ups fejn isibu kull m'għandhom bżonn fil-vjaġġ tagħhom. Fil-fatt din il-faċilità se tkun magħmra b'teknoloġija avvanzata biex jgħinu lil kumpanniji f'pajjiżna jiżviluppaw prodotti vijabbli. Fost dawn hemm l-ispazju fejn jistgħu joħolqu innovazzjonijiet bl-aċċess ta' expertise relevanti u għodda tant bżonn juża bħal high performance computer li permezz tiegħu r-riċerka ssir f'perjodu ferm iqsar. Il-kap ta' DI Hub MT, Bernard Montebello, spjega dak li se jkun qed jiġi offrut minn dan iċ-ċentru tal-ewwel xorta tiegħu. Aħna għandna numru ta' servizzi dawn jistgħu wkoll jinsabu fis-service katalog tagħna fuq dihubmt.eu. Fost dawn is-servizzi pereżempju nofru aċċess għal teknoloġija fejn għandna high-tech workshop magħmul minn numru ta' teknoloġiji fosthom 3D printing, IoT lab u anka design lab fejn dawn jistgħu pereżempju jagħmlu il-minimum viable product tagħhom. Ħajkonna wkoll podcast room. Illum il-ġurnata, studenti jew kumpanniji li jkollhom bżonn jagħmlu użu minn high performance computer qed ikollhom imorru barra minn Malta bi spejjeż konsiderevoli. Hekk kif jibda jopera dan l-apparat li mistenni jasal f'pajjiżna is-sena d-dieħla, mhux biss se tkun żdiedet l-attrazzjoni ta' pajjiżna għal investimenti ta' kwalità, iżda se jonqsu wkoll l-ispejjeż u l-iskariġġi għar-riċerkaturi u l-kumpaniji lokali. Iċ-ċentru hu parti minn netwerk Ewropew li jimmira biex imexxi tkabbir ekonomiku permezz ta' trasformazzjoni diġitali u se jkun ħolqa oħra fl-inizjattivi minn entitajiet governattivi fosthom l-MDIA, Gaming Malta u l-Malta Enterprise biex jiġi attirat aktar investiment ta' kwalità li jrendi pagi tajbin bl-anqas impatt ambjentali possibbli.